That's really this guitar doing that. Love me tender, love me true. Thank you. Never let me go. You have me. Kien sejjer jistrieħ biex aktar tard jaqbad ajruplan, iżda ftit wara sabuh fil-kamra tal-banju u ġie ċertifikat mejjed b'attakk tal-qalb. Dan huwa ħadħlif Elvis Presley, ir-re tar-rock and roll li 40 sena ilu ħalla d-dinja sħiħa tibkieħ wara qatt ta' snin ħalli lil min jitaxxaq bih. Fi Graceland kienu qatt ta' nies li nġabru quddiem daru għall-viġili fl-40 anniversarju tal-mewt tiegħu. Bosta damu sigħat jistennew sakemm jaslu quddiem daru u jixelu fjamma li bħal mużika tiegħu ma tmut qatt. When no one else can understand me, when everything I do is wrong. Fil-fatt, Noel Danastas, kummentatur u ġurnalist mużikali, għasammana l-impatt li ħalla Elvis fuq id-dinja mużikali. Għallilna li minkejja il-ġenerazzjoni tal-lum forsi ma japprezzawx daqshekk ir-repertorju ta' Elvis, il-mużika tiegħu xorta ma tmut qalb. Bright and early next morning, he brought my letter back. She wrote upon it, return to sender. Il-mużika tal-Elvis ma tmutx u missa tmut. Inti trid tqis pereżempju għandek artisti kbar tista' tgħid riċenti David Bowie fl-aħħar album tiegħu Black Star jagħmel referenza għall-Elvis. Trid tqis li kien influenzat minn Elvis ukoll, ġifieri, twildu fl-istess ġurnata. Artisti kbar, ġifieri semmejtlek il-U2 kellek il-riċenti ġifieri ġie Malta li Joser li jgħidlek fi klassi għalih. Il-mużika tiegħu tibqa' tindaq, tibqa' tinoġob. U kif jgħid Elvis innifsu f'waħda mill-kanzunetti tiegħu I've Lost You, 40 sena ilu d-dinja tas-sow tilfet ġewra imprezzabbli fix-xena mużikali.